Il-European Observatory on Health Systems and Policies, istituzzjoni li taqa' taħt l-Organizzazzjoni Dinjija tas-Saħħa l-World Health Organization u l-Kummissjoni Ewropea faħret lil Malta s-servizzi ta' kura li qed jingħataw lil persuni wara li jtemmu trattament tagħhom kontra l-kanċer permezz tal-Programm Nazzjonali tal-Cancer Survivorship Team li ntieda fl-2019 taħt id-direzzjoni tal-Cancer Care Pathways. Malta saret l-ewwel pajjiż fl-Unjoni Ewropea li introduċa mudell strutturat u personalizzat ta' kura wara l-kanċer. Illum dan il-modell qed jintuża mill-European Observatory bħala case study u eżempju ta' kif pajjiżi oħrajn jistgħu jiżviluppaw servizzi simili. Ir-rapport jinnota wkoll li minkejja ċ-ċokon ta' pajjiżna Malta rnexxiela toħloq servizzi sostenibbli b'saħħithom u mmexxija mill-kompassjoni li jindirizzaw il-ħtiġijiet fiżiċi, emozzjonali, spiritwali u soċjali tal-pazjenti li jfiequ mid-diversi forom tal-kanċer. Il-European Observatory tisħaq li jekk kif qed jiżdiedu l-każi ta' fejqam suċċess, programmi bħal dak ta' Malta huma kruċjali biex itejbu l-kwalità tal-ħajja tal-pazjenti mill-mument tad-dijanjosi tul it-trattament u anke wara li dan jintemm. Ir-rapport jagħti rikonoxximent ukoll il-ħidma tad-Direttorat tal-Cancer Care Pathways fih dan iċ-Ċentru tal-Onkoloġija Serent Nimamo issa MOK, kif ukoll il-Ministeru għas-Saħħa u l-Anzjanità Attiva tal-li ħadu pass kruċjali biex il-fejqan u l-benesseri tal-pazjenti jingħataw priorità nazzjonali. Is-servizzi tal-Cancer Survivorship Team huma mqasmin fi tliet oqsma ewlenin, klassijiet ta' informazzjoni għal pazjenti wara trattament, kliniċi ta' assessjar holistiku tal-ħtiġijiet tagħhom u appoġġ individwali one-to-one. Dawn jingħataw minn infermieri u professjonisti tas-saħħa mħarġin fil-kura u r-reabilitazzjoni tal-kanċer. Minn barra l-Cancer Survivorship Team il-kliniċi komunitarji tal-Fgura u ta' Ħattar ilhom mill-2022 joffru servizzi ta' sorveljanza u jsegwu lil persuni li fiequ mill-kanċer fejn tobba tal-familja mħarġin apposta jwettqu assessjar holistiku tal-ħtiġijiet tal-pazjenti u jirreferu għal servizzi multidisciplinari għal każi tal-kanċer tal-prostata, tat-tajroid, tal-pulmun u tas-sider. One News tkellem ukoll ma' Dr. Danika Marmara, direttriċi tal-Cancer Care Pathways u responsabbli minn dan il-programm nazzjonali dwar ir-rapport tal-European Observatory. Mistoqsija kif illum qed tara l-iżvilupp ta' dan il-programm u r-riżultati miksuba fl-aħħar 6 snin, Dr. Marmara qalet li l-akbar sodisfazzjon jibqa' l-fiduċja tal-pazjenti infushom fis-servizzi li jiġdu direttament l-impatt pożittiv li dawn iħallu fuq il-kwalità tal-ħajja tagħhom u ta' qrabatuhom. Ilħaqna iktar minn 10,000 pazjent minn f'dawn il-programmi u naħseb li bħala mudell huwa mudell tajjeb ħafna għax qegħdin naraw il-persuna b'mod holistiku biex ngħinuh jerġa' jmur lura fil-komunità u jgħix ħajja normali wara l-kanċer.